Waħda hija mill-Malta Labour Party ta' dak iż-żmien, illi mhuwiex differenti minn tal-lum fl-opinjoni tiegħi għatem l-istess nies, u l-oħra hija mill-Kumitat Nazzjonali tal-Juxe Idea, illi safenna fina dina kienet biċċa li kellha x'taqsam mal-Università fejn kienu qegħdin jagħmlu propaganda għall-idea tal-Korea ta' fuq. U kienu joħorġu id-diplomi bħalma qed ngħid nies li huma intimament qrib Dr. Muscat jiftaħru li għandhom din id-diploma. Il-Korea ta' fuq tal-lum mhux hija l-istess, hija għar. Il għaliex minn dak iż-żmien il-Korea ta' fuq għandha programm nukleari avvanzat ħafna fl-istess li sar dan l-avvanz kbir fil-Korea ta' fuq fix-xjenza rrieda dak li huwa għejxin tal-poplu kollox mar il-baħar. Illi wieħed jgħid illi jrid li jkollu relazzjonijiet tajbin huma ħaġa ridikola imma l-fattu intqalet